Il-President ta' Malta Mary Louise Colero prega nedir program bis-sima dan se jkun servizz ta' ċentru wara l-ħin tal-iskola fil-Marsa li se jibda mix-xahar id-dieħel. Dan il-program se jkun imtella mill-President's Trust flimkien ma' Right to Smile u l-Fondazzjoni Alfred Mizzi. Il-program se joffri ċentru għażla saħmarsin ta' bejn is-seba u l-14-il sena fl-iskola primarja tal-Marsa, fejn fil-waqt li nagħtaw l-għajnuna meħtieġa fix-xogħol akkademiku tad-dar ikunu jistgħu jiffurmaw il-programm huma stess kont l-interessi tagħhom. Tkellimna mad-direttur tal-President's Trust, Sara Borda Bondin, li saħqet li dan il-programm se jagħtilhok biex it-tfal u żgħażagħ ikunu partiċipanti attivi. Huwa programm li nixtiequ li żgħażagħ ikunu parteċipi attivi, vordi li kunu huma li jgħidulna xixtiequ jaraw fil-komunità u kif jistgħu involvu ruhom fil-komunità. Id-direttur tar-Right to Smile Damien Attart saħaq kif programmi bħal dawn huma fundamentali għas-soċjetà Maltija. Inn nemmen li għandna bżonn nikkrew spazju għaż-żgħażagħ ġol komunitajiet tagħna ġewwa Malta, fej żgħażagħ jista' jkollhom il-vuċi tagħhom fej tinstema, fej jkollhom l-għodda biex ikunu jistgħu jipparteċipaw b'mod pożittiv fil-komunità u nemmen li programm bis-sima ħajoffri din l-opportunità.